Iċ-ċerimonja tal-ħatra tal-President tar-Repubblika tibgħat sinjal li din se tkun presidenza li taħdem favur l-inklusività. Tkellem dwar dan Father Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza. Li l-President nominata tixtieq tkompli taħdem biex is-soċjetà Maltija tkun iktar soċjetà inklusiva, soċjetà iktar ġusta, soċjetà iktar qrib iż-żgħir solidari ma' dawk illi għandhom bżonn xi tip ta' appoġġ is-soċjetà fuq kollox illi tara d-differenza mhux bħala teddida ma bħala xi ħaġa sabiħa. Fil-fatt, il-qudies qabel il-ħatra tal-President il-ġdid se ssir fid-Dar tal-Providenza. Il-ġimgħa wara nofsinhar tħabbar il-programm ta' attivitajiet li se jkun nhar il-ġimgħa 4 ta' April. Għal-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar, il-President nominat Mer Luis Coleiro Prega se tiltaqa' man-nies fil-Pjazza ta' Ħalluqa. Wara tmur fid-Dar tal-Providenza għall-quddiesa. Il-quddies se tkun animata minn kor ta' tfal b'sem attiv ta' persuni b'diżabilità. Fit-tmiem ta' din il-quddiesa se tkun ippreżentata bandiera miż-żewġ partiti politiċi li tissimbolizza l-għaqda fil-pajjiż. Wara l-President nominat ħatmur ħall-Qormi f'Belt Welida fejn hemm iżżur iż-żewġ parroċċi dik ta' San Bastian u ta' San George u tiltaqa' man-nies preżenti. Il-qofol ta' din iċ-ċerimonja jintlaq fil-Belt Valletta bil-President nominat Mer Luis Coleiro Prega se timxi tul triq ir-Repubblika akkumpanjata minn madwar 700 tifel u tifla. Wara l-President nominat tidħol fil-Palazz tal-President fejn hemmhekk tieħu ġurament tal-ħatra. Il-President nominat se sellem il-folla miġbura fi Pjazza San George akkumpanjata mill-President George Abela, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni u membru tal-Alternattiva Demokratika. Fil-bitħa tal-Palazz tal-President se jkun hemm miġbura tfal, anzjani u persuni b'diżabilità fejn fit-tmiem taċ-ċerimonja il-President nominat se tiltaqa' magħhom. Wara l-President nominat se tmur issellem il-Monument tal-Gwerra u tiqpa' sejra lejn il-Palazz ta' San Anton fejn hemmhekk se jkollha laqgħa mal-Prim Ministru u mal-Kap tal-Oppożizzjoni. L-għada s-sibt il-President nominat se tagħmel żjara fil-Gżira Wċija.